Ġaketta mill-isbaħ kreata minn tapit ta' sufra tal-imbit u libsa ġdida maħduma mill-materjal ta' satin riċiklat. Il-kreazzjonijiet tal-istudenti tad-disinjatriċi tal-moda Marija Kutajer li tmexxi wkoll skola tal-moda. Il-modelli waqt l-isfilati tal-moda li torganizzaw mamdanna bil-bis kreattiv u oriġinali. Ikkreat minn ħwejjeġ u materjal riċiklat. Ma jillimitakx, anzi inti tkun iżjed kreattiva u toħroġ ukoll iktar jkun hemm isek sfida mal-drab għax inti trid tara kif se tagħmel biex tagħmilha l-idea tiegħek. Marija fissret kif l-industrija tal-moda qed tiġġenera ħafna ħela, partikolarment minħabba li qed jinxtraw kwantitajiet kbar ta' ħwejjeġ bir-raċanċ. Joħorġu kollezzjoni oħra u dejjem iħallu hemm. Huma iżjed jaqbillhom li jipproduċu ħafna kwantità billi ftit għax iktar jagħmlu flus hekk. U stmat li kull sena l-industrija tal-moda tiġġenera madwar 92 miljun tunnella ta' skart mill-ħwejjeġ. Ħafna minnhom qed jintremew fil-landfills, inqas minn 1% minn dan il-materjal qed ikun riċiklat. John P. li kien student fl-iskola llum il-ġurnata għandu wkoll kumpanija tiegħu, jispjega kif jitratta lid-disinjar tal-ħwejjeġ bħad-disinjar tal-programmi għall-computers li huwa mħareġ professjonalment fih. Li nistgħu nagħmlu naqbdu affarijiet li diġà kienu jeżistu u naħsbu kif nistgħu intuhom ħajja ġdida. Eżempju, jien għamilt ġaketta li ħabib tiegħi kellu metres tal-camping u kienet arrimi għax dawn l-affarijiet ma sax issewwihom u fiha di double bed ġifieri. U oġbuni d-disinni ta' fuqha, it's a very intricate design, għandhom ishom triangles u qed nixtieq nagħmel xi ħaġa geometric biha. Laura għandha biss 10 snin. U minkejja li ta' tenera tagħha diġà qed titħarreġ f'modi kreattivi bi prinċipji sostenibbli. Darba mort nixtri u ma rajtx ħafna ħwejjeġ li joġbuni u ġo moħħi bdejt ngħid kif nista' nagħmel ħwejjeġ li joġbu lili. Inħobb nirriċikla u l-iskola ġieli jgħidulna fuq il-fashion. Hija wkoll waħda minn 7 ambaxxaturi tal-Patt Ewropew għall-Klima, maħtura biex ikattru l-arfin u jippromovu azzjoni kollettiva dwar kwistjonijiet li qegħdin jaffettwaw il-klima.